L-avvanz kbir li dejjem qed isir fit-teknoloġija qed ikollu konsegwenza fuq il-ħin liberu tal-ħaddiema wara li jgħaddilhom il-ħin tax-xogħol. Dan u aktar ġie diskuss f'konferenza organizzata mill-Musec li magħtula diversi esperti u msieħba soċjali tkellmu dwar is-suġġett tad-dritt li persuna tinqata' mix-xogħol anke b'mod elettroniku ġala darba jgħaddilha il-ħin tax-xogħol. Studju li sar juri kif kważi l-ħaddiema kollha madwar id-dinja 97% jibqgħu jaħdmu wara l-ħin tax-xogħol. F'dan il-kuntest il-kap eżekuttiv tal-Musec Mendy Falzon spjegat li kuljum jintbagħtu 183 biljun email madwar id-dinja għalhekk il-ħaddiema dejjem qed isibu aktar diffiċli sabiex jaqtew mill-ħin tax-xogħol. Kif nafu llum il-ġurnata bil-ħajja maġla, bil-mobiles, bil-laptops u bil-tablets saret ħafna aktar diffiċli biex il-ħaddiema jaqtaw kompletament mix-xogħol. U allura kemm fl-Ewropa kif ukoll anke f'pajjiżi oħra madwar id-dinja qed ikun hemm ħafna diskussjoni u f'xi pajjiżi anke leġiżlazzjoni biex il-ħaddiema jkollhom id-dritt illi meta jitilqu fuq il-post tax-xogħol jifqu jaraw l-emails jew jiċċekkjaw l-emails ukoll. Il-Kummissarju tas-Saħħa Mentali John Kakija spjega lil ħaddiem li jibqa' jaħdem anke waqt suppost il-ħin liberu tiegħu jispiċċa jpoġġi lilu nnifsu taħt pressjoni żejda, pressjoni li tista' taffettwa b'mod negattiv is-saħħa mentali tal-bniedem. Tajna figuri dwar il-riski li jeżistu fuq il-post tax-xogħol, dak li huwa burnout, dak li huwa absenteeism, dak li huwa presenteeism. Ġifieri dawk in-nies li jmorru għax-xogħol u jkunu mifluġin qabel bdew il-ġurnata tax-xogħol. U naħseb li hemmhekk irridu nagħmlu riflessjoni li l-burnout se jeffettwa numru sostanzjali ta' persuni li ma jkunux mistrieħin biżżejjed u li allura se jwaqqgħu il-produttività, mhux se jkunu effettivi, mhux se jkunu iffukati fuq id-dinja tax-xogħol tagħhom. Kakija spjega wkoll li kemm il-ħaddiem kif ukoll min iħaddem iridu jkunu raġunevoli u responsabbli fuq dan is-suġġett tan delikat li jista' jħalli diversi riperkussjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.